Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. L-lum nagħmlu t-tifkira ta' Santa Faustina Kowalska, reliġjuża. Nofru il-Quddisa Altoni Bajjada. Ħuti jew narfu ħtijietna biex titħejjew kif jixraq għal dawn il-misteri qaddisa. Ħenna għalina mulej. Uri lilna mulej it-tieba tiegħek. Ħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. O Alla, inti sejjaħt li Santa Faustina Kowalska biex tgħix fil-mħabba perfetta u matul ħajjita fiċċet is-saltna tiegħek. Għamel li nitqawwew bit-talb tagħha ħalli nimxu ferħana fit-triq tal-imħabba. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u li miegħek jgħix bisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lil-Galatin. Ħuti, wara 14 sena mill-ewwel żjara tiegħi erġajt tlajt Ġerusalemm flimkien ma' Barnaba u ħadd miegħi lil Titu wkoll. Tlajt hemmhekk wara li kelli rivelazzjoni u jiena qed qudiemhom lill-mexxejja ewlenin weħidhom u wrejthom l-Evanġelju li qiegħed inxandar fost il-ġnus biex ma nkunx ġrejt jew qiegħed niġri għal xejn. Anzi, għal kuntrarju, meta raw li kien fdat ix-xandir tal-Evanġelju fost il-Ġentili bħalma kien lil Pietru fost il-Lut, għax dak li ħadem Pietru u għamel apostlu għal fost il-Lut ħadem ukoll bija għal fost il-Ġentili. U meta għarfu l-grazzja li kienet mogħtija lili, Ġagbu, Kefa u Ġwanni li kienu meqjusin bħala il-kolonni taw lili u l-Barnaba lit il-leminija tagħhom b'sinjal tal-għaqda ta' bejnietna biex aħna naħdmu fost il-Ġentili u huma fost il-Lut. Talbuna biss li min-naħa tagħna nibqgħu niftakru fil-fqar ħaġa li fittext nagħmilha minn qalbi. Meta Kefa ġie Antjokja jien waqaftlu f'wiċċu għaliex kellu tort, għax qabel ma waslu xi wħud mingħand Ġagbu u kien qiegħed jiekol mal-Ġentili, iżda mbagħad lil dawn beda jaħrabhom u jitwarrab minnhom meta waslu dawk għaliex baża mill-Lut ċirkonċiżi. Il-Lut l-oħra bdew jimxu buġieħ bħalu u saħansitra Barnaba ħalla ruħu jitħajjar minnhom fil-wiri ta' ħaġa boħra. Imma meta rajt li ma kinux mixja sewwa skont il-verità tal-Evanġelju, jiena qed lil Kefa quddiem kulħadd. Jekk inti li inti ludi qed iġġib ruħek bħal Ġentili u mhux taludi li int, kif qiegħed iġġiel il-Ġentili jġibu ruhom talud? Il-kelma tal-mulej. Il-mulej kollu tiba u fedeltà. Il-mulej kollu tiba u fedeltà. Ħenna lija Sidi, għax lilek najjat il-ħin kollu. Ferraħ ruħ il-qaddej tiegħek, għax lejk Sidi jien nerfa ruħi. Il-mulej kollu tiba u fedeltà. Għax int Sidi twajjeb u taħfir, kollok tiba għal kull min isejjaħlek, għatu widen mulej għat-talba tiegħi, isma' il-leħen tal-ilfiq tiegħi. Il-mulej kollu tiba u fedeltà. Il-ġnus kollha li għamilt jiġu jinxteħtu quddiemek u jsebħu ismek Sidi, għax kbir int u l-emejjel tal-għaġeb tagħmel, int waħdek Alla. Il-mulej kollu tiba u fedeltà. Alleluja, alleluja,
Alleluja. Intom irċivejtu l-Ispirtu li jagħmel minkom ulijiet adottivi u li biħaħna nistgħu ngħidu Abba Missier. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Darba Ġesu kien qiegħed x'imkien jitlob. Kif spiċċa mit-talb, wieħed mid-dixxiepli tiegħu qallu: Mulej, għallimna nitolbu. Bħalma Ġwanni wkoll għallem lid-dixxiepli tiegħu. U qalilhom: meta titolbu għejdu, Missier, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ħobżna ta' kuljum atina kuljum, waħfrinna dnubietna, għax aħna wkoll naħfru lil min hu ħati għalina u ddaħħalniex fit-tiġrib. Il-kelma tal-mulej. Ġesu kien qiegħed x'imkien jitlob. Xi bżonn għandu jitlob, xi bżonn għandu li jitlob Ġesu? Meta hu stess qal jiena fil-Missier u l-Missier huwa fija. Meta huwa ħaġa waħda ma' Alla, mal-Missier. Meta huwa maquda mhux hekk fin-natura ta' Alla wieħed. Allura it-talb Ġesu jurina li talb huwa din ir-relazzjoni ma' Alla. Li inti toqgħod ma' Alla. Li inti tieħu il-ħajja mingħand dan il-Missier. U għalhekk Ġesu jgħallem din it-talba lid-dixxiepli mhux għax jgħallimhom xi kliem, xi formula ta' kif għandek titlob. Imma Ġesu jintroduċina, daħħalna f'relazzjoni ġdida ma' Alla li ma kenniex qabel u li ma jistax ikonna mingħajr Ġesu Kristu. Ma jistax ikonna mingħajr Ġesu Kristu. X'inhi din ir-relazzjoni ġdida ma' Alla? Hija relazzjoni ta' uliet ma' missierhom, mal-Missier. L-ebda reliġjon oħra ma turina lil Alla li huwa Missier. Din il-ħaġa issir isseħħ f'Ġesu Kristu. Ġesu Kristu li huwa l-iben il-kbir ta' Alla li lilna idaħħalna miegħu f'din ir-relazzjoni ġdida ma' Alla. Għalhekk aħna Ġesu lilna għallimna biex meta nitolbu lil Alla ngħidulu Missier. Illi aħna konna din ir-relazzjoni tagħna miegħu li kif jgħid San Pawl ma tiġix minna. Mhux hekk. Imma huwa l-Ispirtu Santu li hemm fina li jagħtina li aħna ngħidu Abba Missier. Għax biex inti tkun iben ta' Alla, din mhix bil-ħila tiegħek. Imma li Ġesu Kristu tagħna l-Ispirtu tiegħu, l-Ispirtu tal-iben ġie mogħti lilna. Allura dan l-Evanġelu idaħħalna f'din l-intimità ma' Alla. U jurina li jittalb tagħna mhuwiex pis, mhuwiex dmir, mhuwiex sempliċement meta jkollna bżonn xi pjaċir. Imma it-talb tagħna huwa parti mhux hekk, konsegwenza ta' din ir-relazzjoni ġdida, sabiħa, intima li aħna għandna ma' Alla permezz ta' Kristu fl-Ispirtu Santu. Relazzjoni ma' Alla li aħna ma stajniex nagħmluha għaliex aħna infinitament imbedin minn Alla. Aħna sempliċement trab tal-art. Imma Ġesu daħħalna u
li huwa liben ta' Alla f'din ir-relazzjoni. Allura dan il-Vanġelu jenna u xek biex it-talb tagħna nagħmluh b'dan l-atteġġament. B'atteġġament tal-ulijiet li jmorru quddiem missierhom, li jieħdu gost joqogħdu miegħu, li jieħdu gost jitkellmu miegħu, jiddjalogaw miegħu għaliex huwa dak li jagħtihom il-ħajja. La darba nafu li dan Alla huwa missier jew issa nresqu quddiemu ix-xewqat tagħna. Iqaf mulej mal-Knisja tiegħek watija li x-xandar ma' kull imkien il-missieru tal-imħabba tiegħek għal bnedmin nitolbuk mulej għal dawk kollha li huma imbedin minnek biex inti li inti ħniena divina issejħilhom lura għal għandek nitolbuk mulej għalina l-koll biex bħal Santa Faustina nduqu il-ġmiel u l-kobor tal-imħabba tiegħek għalina nitolbuk mulej għal-familji kollha tagħna biex inti tberikhom u żommhom maquda fir-rabta tal-imħabba nitolbuk għad-dinja mulej biex inti tbiet minna il-periklu tal-gwerra illi jinsab imdendel fuq rasna nitolbuk mulej għal-ħuna Toni u għal-mejtin tagħna kollha biex inti tilqaħħom fil-għena tas-sema mulej missier qaddis inti jogħġbok turi il-kobor tal-ħniena tiegħek lil Santa Faustina. Għatina li aħna mitinbin nersqu nidma quddiemek biex aħna wkoll induqu l-imħabba u l-maħfra tiegħek. Int li tgħix bis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tubitek tajtna il-ħobs li qed nofrulek frott tal-art xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tubitek tajtna l-imbit li din nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-missier li jista' kollox. Ilqa' mulej dawn l-offerti li aħna għaddejja tiegħek tellejna fuq l-artal imqaddes fit-tifkira ta' Santa Faustina Kowalska. Ħolna minn kull rabta tad-dinja biex ma jkollniex ġid ieħor ħliefek li Kristu siedna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna il fuq. Nisuħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Għax fil-qaddisin li konsagraw ruħhom għal Kristu minħabba s-saltna tas-smawiet
jixraq infaħru lilek għall-providenza tiegħek tal-għaġeb. Għax bija inti terġa' sejjaħ lill-bniedem għall-qdusija li fija sawwartu fil-bidu. U ddewqu minn issa id-doni li bihom iżżejnu fit-tiġdid tad-dinja bi Kristu Siedna. Għalhekk mal-qaddisin u mal-anġli kollha infaħruk u ddennulek bla qiegħda. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-sewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-sewwiet. Imbierek minn ġej fissem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-sewwiet. Qaddis tassew int mulej, int lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħajl ħobs radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla il-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu l-koll. Għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerred għalikom mal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed l-inna li nieħdu sehem bil-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha u taqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku mal-isqof tagħna Antonio mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati l-inna u koll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem fl-imkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' żewġa San Ġusepp, mal-Apostli u mal-Qaddisin kollha li għexu fil-ħbibberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu Ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna issirna. Ikun li tritin. ħobsna ta' kuljum għatina llum. La ddaħħalniex fit-tixrid, iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u fil-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-Apostli tiegħek. Ħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħek. Bla tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija is-slim u l-għaqda li inti trid fiha. Li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxin. Il-ġisem fil-kemma ta' Kristu.
ħaruf talla. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf.
nitolbu. Mulej bil-qawwa ta' dan is-sagrament, mexxina bla qiegħda fit-triq ta' mħabbtek fuq l-eżempju ta' Santa Faustina Kowalska. Kompli l-opra tajba li bdejt fina, sa ma temma għal-jum ta' Kristu Ġesu ibnek, li jgħix wisaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom, u berikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu, morru fil-paċi ta' Kristu.